Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Nraddu ħajr l-Alla dal-għodu, nraddu ħajr Madonna ta' Pinu, illi dal-għodu festa tal-ġisem u d-dem imqaddes ta' Kristu, ġittada din il-grazzja illi nieħdu sehem b'mod komunitarju fil-Quddisa. Is-sinifikat tal-Quddisa bħal fl-aħħar ċena kienu miġburin flimkien ma' Ġesu. Aħna wkoll dal-għodu, narġanijiet tal-grazzja ta' Alla, l-ġestjoni tal-Abbondanza ta' Pinu, għandna din il-grazzja kunu miġburin flimkien. Għajħeddu sehem di ċelebrazzjoni Ewkaristika li qegħdin skont intenzjoni ta' persuna. Ħuti narfu n-nuqqasijiet kollha tagħna li sehem kif jixraq b'ċelebrazzjoni Ewkaristika. Tolbu l-Alla maħfra anke ta' nuqqasijiet li għamilna. Tul dan iż-żmien li konna miġburin id-dar, li forsi ħafna minna qaqqas kellhom ċans jisimgħu qudiesa fuq il-mezzi tax-xandir, television, internet jew radio. Tolbu l-Alla maħfra ta' nuqqasijiet kollha tagħna. U bħas-soltu mill-ġdid insellem is-semmija kollha ta' Radio Marija f'Malta u Għawdex u nistedinhom biex mill-ġdid jingħaqdu magħna hawnhekk fil-ġejn il-Madonna ta' Pinu ħalli flimkien irroddu ħajr l-Alla ta' din il-grazzja ta' dal-għodu. Nistqaru l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt birijieti, tija tiegħi bil-ikbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob li ma' Marija dejjem Verġni, l-anġlu il-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfirna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, flimkien, glorja l-Alla, fl-għoli ta' s-smewiet u paċi fl-art il-bnedmin tal-ida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, roddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox, mulej bewaħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruftalla bin il-missier. In li tnejħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina, in li tqes id-nubiet ta' dinja il-għad tal-btana, li qiegħed fuq id-namiet tal-missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla, amen. Nitolbu. U Alla, f'dan is-sagrament tal-għaġeb, ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatjeni nitolbuk li nqimu l-mistieru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk inħossu fina bla ħeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li int Alla, li tgħix wis-salta malla l-missier flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomium. F'dak iż-żmien Mosè kellem lill-poplu u qal: ftakar fil-mixja kollha li mexxiek il-mulej Alla tiegħek matul dawn l-40 sena fid-deżert biex iċekknek u jġarbek ħalli jkun jaf x'għandek f'qalbek jekk trid toqgħod għall-kmandamenti tiegħu jew le. Huwa ċekknek ried li tbati il-ġuħ, imbagħad temek il-manna li la int u lanqas missirjietek ma kontu qatt tafu bihom biex jurik li mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem imma b'dak kollu li joħroġ minn fomm il-mulej b'dan jgħix il-bniedem. Qis
li ma titkabbarx qalbek u tinsa l-mulej Alla tiegħek li ħarġek mill-art tal-Eġittu, mill-jart tal-jasar, u li mexxiek fid-deżert kbir u jwaħħax mimli srib velenużi u skorpjuni, art nixfa bla ilma xejn, li ħarġlek l-ilma mill-blata ta' żnied, li temek il-manna fid-deżert li missirietek ma kienu jafu biha xejn. Il-kelma tal-mulej. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. Sebbaħ Ġerusalem. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. Faħħar lill-Alla tiegħek Sion. U jsaħħaħ l-istanek tal-bibien tiegħek u jbierek ġewwa fik lil-uliedek. U jqiegħed fi-sliem it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qamħ ixebbek u jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu. U jxandar kelmtu lil Ġakob il-liġijiet u d-digriti tiegħu lil Iżrael. Ma għamelek ma' ebda poplu lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintini. Ħuti. Il-kalċ imbiereq li fuq ngħidu l-barka mhuwiex għaqda mad-demm ta' Kristu u l-ħobs li naqsmu mhuwiex għaqda mal-ġisem ta' Kristu għax l-ħobża i waħda aħna li aħna ħafna aħna ġisem wieħed. Il-kol kemm aħna nieħdu sem minn ħobża waħda. Il-kelma tal-mulej. Sekwenza. Dan ħobż l-anġli magħmul ikel. Sa nuqmu bil-wieqfa se nisimgħu parti mis-sekwenza li huwa innu dwar l-Ewkaristija. Sejjer naqra strofa jiena kif ukoll strofa il-lettu. Dan ħobż l-anġli magħmul ikel għal bnedmin fit-triq tal-ħajja, ikel bnin għal ulied kollha li ma għandux fix-xejn jintrema. Biex bijat kien ilu mkabbar f'din l-offerta ta' Iżak, fil-ħaruf li nqatel fl-ajt u fil-manna tad-deżert. Int raj tajjeb ħobż tas-sew, Ġesu tagħna ħenna għalina. Int itmana u ħarisna, inti lilna l-ġid urina fl-art imbierka tal-ħajjin. Int li taf u tista' kollox li titmana f'dan f'dil ħajja, emma mila l-koll imsieħba faqda waħda l-koll werrita mal-qtajjiet tal-qaddisin. Amen. Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena hu l-ħobż il-ħaj li niżel mis-sema jgħid il-mulej. Jekk xi ħadd jiekol minn dal-ħobż jgħix għal dejjem. Alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: jien hu l-ħobż ħaj li niżel mis-sema, jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobż jgħix għal dejjem. U l-ħobż li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja ta' dejjem. Fuq hekk il-lut tlewmu quddejniethom
u bdew jgħidu kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh. Ġesu mela qalilhom: tassew ngħidilkom, jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem, ma tixorbux demmu, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem. Jiena nqajmu mill-mwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew ikel u demmi tassew xorb. Min jiekol ġismi u jixreb demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma bagħatni l-missier li ħaj u jien dnejx b'missieri. Ukoll min jiekol lili huwa wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema. U mhix bħal dak li kienu missierijietkom u jietu. Min jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Ħaġa hekk ta' kurżità illi il-Vanġelu ta' San Ġwan ma jagħtix ir-rakkont tal-aħħar ċena. Iġieb il-ħasil tas-saqajn ma mhux ir-rakkont tat-twaqqif tal-Ewkaristija. Il għaliex San Ġwan li huwa l-aħħar wieħed li kiteb il-Vanġelu derlu illi l-avveniment tat-twaqqif tal-Ewkaristija għandu jdaħħala propju wara il-miraklu tal-multiplikazzjoni tal-ħobs u l-ħut. Fil-fatt din is-silta li naraw minn kapitlu 6 hija l-aħħar parti tal-kapitlu fejn hemm ir-rakkont tal-multiplikazzjoni tal-ħobs. U biex nifhmu aħjar is-sinifikat kbir ta' x'għamel Ġesu, ikonna nibdew propju mill-aħħar vers tal-Vanġelu ta' dalgħodu, meta qalilna dan il-ħobs niżel mis-sema. Imbagħad jagħmel it-tixbija. Mhuwiex bħal dak li kienu missierijietkom u mietu. Hawnhekk kif tafu qed jirreferi għal manna, imma iktar minn hekk, se ngħidilkom. U mbagħad ikompli jgħidilna għax min jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Mela ta' qabel kielu u mietu. Ta' issa min jiekol se jgħix għal dejjem. U r-raġuni San Ġwan jispjega propju fl-ewwel kapitlu tal-Vanġelu tiegħu. Vers 14 tal-ewwel kapitlu jgħidilna u l-verb Alla tieni persuna sar bniedem u għamar fostna. Fil-fatt fil-oriġinal bil-Grek jgħid u li bent Alla sar ġisem, sar anki iktar preċiż laħam, juża l-kelma bil-Grek sarks, laħam. U li bent Alla sar laħam u għamar fostna. Issa min jipparteċipa minn dan is-sarks, minn dan il-laħam, dan il-ġisem ta' ben il-bniedem, sejjer jgħix għal dejjem. Se dija kwistjoni ta' fidi. Kwistjoni ta' fidi. Sokrate wieħed mill-ikbar filosofi Griegi li kien jgħix ħafna u ħafna sekla qabel Kristu, jemmen illi kull bniedem għandu ruħ. Qed jitkellem almenu xi 600 sena qabel Kristu. Kull bniedem għandu ruħ. Jgħid imma b'differenza. Ir-ruħ ta' dawk li jemnu, qed jgħid qabel Kristu għasab li jgħid issa. Dan il-filosofu Grieg famuż jgħid imma ruħ ta' dawk li jemnu wara il-mewt tal-oħrajn tibqa' ruħ, imma jgħid ta' dawk li jemnu issir
ruħ divina, Kristu kważi qed jgħid l-istess. Jekk intom ħatilu minn dan il-ħobs, sa tgħixu għal dejjem, sa ssiru divini, sa ssiru parti wara l-mewt tagħkom mit-Trinità. Din hija verità ta' fidi. Jiena nemmen li intom li ġejtu għaw dal-għodu din temnuha. Dal-għodu ħanipparteċipaw mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. U f'dak il-mument qed jenna dan is-sargs, dan il-laħam biex insiru divini. Nitolbu għalhekk il-mulej ħalli napprezzaw dan is-sagrament. Jiena xi diversi nies li soltu nqarben jew hekk f'din l-imxija jgħidulek l-ikbar sagrifiċċju li għamilt biex għax kont id-dar, jew għax kont niddependi mill-oħrajn. L-ikbar sagrifiċċju li għamilt għax ma stax nitqarben. Tafu indhom kien ħafna restrizzjonijiet u f'każ ta' bżonn biss stajna nqarbnu lill-oħrajn. Għaldaqstant nippruvaw napprezzaw dan is-sagrament li dalgħodu qegħdin nagħmlu tifkira tiegħu, nemmnu bi sħiħ dak li anke qal Sokrate u li anke diversi popli oħrajn taħsbu li dan mhix twintana biss. Pereżempju fost l-Eġizzjani fil-kult ta' Iside, daka li min huwa dilettant tal-opra Verdi fl-Aida jikteb dik il-famuż innu l-Iside l-Glorja tal-Eġittu. Fil-kult ta' Iside wkoll kien jieħdu l-ħobs u l-imbejt li tkun qiegħed fit-tempju ta' Iside għax kienu jemmnu li din Iside ħadd tadħolhom magħha l-ġenna mbagħad. U Ġesu qed jgħidilna jaċċertjana xi huwa l-iben ta' Alla. Hekk se jkun għalikom ukoll. Nemmnu bi sħiħ din il-verità u jalla ngħixuha kif jista' jkun anke mhux biss nhar ta' Ħadd imma anke kuljum billi ppreparati mħejjin nersqu għad Qarbin Imqaddes. Sa flimkien nagħmlu l-istarija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen fala wieħed il-Missier li jista' kollox il-ħala is-sema u l-ard, kull li jidher u dak li ma jidirx. U lej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, nisser il-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, Alla veru minn Alla veru, nisser mxi ma'mun dra waħda mal-Missier bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem mis-seħat għal-Spiritu Santu Marija Verġinu sar bnini. Salbu għalina bata taħt Ponzu Pilat u midi difnu. Fit-tielet jum qam minn belluwiet skont il-kolba mazza. U tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Spiritu Santu mulej li għati l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-leben, li mejju weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-leben, u li tkellem fom il-profeti, u knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, li stqar ma'mudija waħda għal-mafra ta' d-nubiet, nistenna l-qama mill-lubiet, ħajja ta' żmien li ġej. Il-mulej Ġesu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid u għal dejjem fuq is-salib offra sagrifiċċju perfett il-Missier. U bil-ġisem u d-dem tiegħu imxan fuq is-salib kiseb il-fidwa għal dejjem. Għalhekk irrodulu ħajr u resqulu t-talbiet tagħna. Mulej Ġesu, ieqaf mal-Knisja tiegħek anke f'dan iż-żmien diffiċli. Ħalli tkompli minn tuħ sanżula, iġġeddet is-sagrifiċċju li jint offrejt fuq is-salib li talbu. Mulej Ġesu, qaddes lilna s-saċerdoti tiegħek
li fidejna fdajt l-offerta tas-sagrifiċċju tiegħek f'misteru biex ngħixu ħajja tal-tassew tixra il-mistera qaddisa li niċċelebraw, nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha illi fil-qasam speċjalment tal-mediċina ħadmu bla sħiħ biex il-ħajja tagħna tkun ħajja iktar f'saħħitha biex dawk li huma morda ifiequ. Anke ħafna drabi għamlu hekk b'sogru għal ħajjithom stess. Nitolbu l-mulej ħalli fuqhom u fuq il-familji tagħhom jitfa' l-barka tiegħu biex ġurnata huma wkoll jingħaqdu ma' Ġesu fis-sema. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna l-mejtin, speċjalment għal dawk li qegħdin noffru għalihom dil-quddiesa, nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha biex il-mulej jagħtihom il-premju illa ma jintemm qatt fis-sema. Nitolbu. Nhar il-ġimgħa ma jinqala xejn sa jkun hawn ordinazzjoni hawnhekk ta' Pinu ta' Assis li huwa Assis mir-Raba ta' Għawdex, mill-Parroċċja tal-Katedral, u ta' żewġ diakni. Wieħed mill-Parroċċja ta' San Lawrenz u wieħed Franġiskan, Padri Franġiskan konventwali. Għalhekk nagħmlu talba speċjali għal dawna 3 żgħażagħ li minkejja d-diffikultajiet ta' ħajja għażlu li jħadnu l-Kristu, li jkunu apostli tiegħu biex il-mulej jaqaf magħhom ħalli jkunu jistgħu b'sagrifiċċju imma b'kuraġġ bl-għajnuna tiegħu jaqdu l-missjoni li l-mulej jafdalhom f'idejhom. Nitolbu. Mulej il-qattab id-dalgħod qegħdin nagħmlulek inti tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej għati l-Knisja tiegħek il-għaqda u s-sliem li b'mod mistiku ma nfissra f'dawn id-doni li qegħdin noffrulek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna il fuq. Niżuħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewa u ek xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien raddulek ħaj bi Kristu Siedna. U l-qassis tas-sew ta' dejjem waqqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa'. Kienu l-ewwel joffrilek lilu nnifsu bħala l-vittma salvazzjoni tagħna. U rrid li b'tifkira tiegħu hawn nagħmlu din l-offerta meta nieklu l-ġisem tiegħu is-sagrifikata għalina aħna nintlew bis-saħħa. Meta nixorbu demmu mxerreta għalina, aħna nitnatfu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġli, mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, tellu ninnu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mrejja Alla tal-eżerċiti, s-smawiet u l-art, mlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola tas-smawiet. Nbierek minn ġej fis-sem il-mulej u sanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewinti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Tisarek nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisew u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr, qasam
tal-id-dixxiepli tiegħu qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara dik l-kalċi li ġarat il-ħajr bierek tal-id-dixxiepli tiegħu qal: ħudu jixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dam tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, noffrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U biċċa kontana nitolbu lill ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisew wieħed li jenna li nieħdu semm il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisk, mal-Isqof tagħna Marju, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar b'mod speċjali dak li qed niftakru fihom f'dil qudiesa. U fħutna l-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dal tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli, mal-Martri u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom infaqruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġie u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna li nagħmlu ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Nissierna li inti fis-smawi jitqades ismek, tiġi saltnata, ikun li trid inti fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, frinna dnubietna bħalma nafu li minn ħati għalina ma daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull datina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, intett l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubiet, iżda ħares lejn il-fida l-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li inti trid fiha, li tgħix fis-salt għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li treħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li treħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Alla li treħi d-nubiet tad-dinja tina. Danu l-ħaruf Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk mistiedna l-ikra tal-ħaruf, mulej. Salik maħajet qarben jien ħanejt il-ġisem ta' Kristu jiġbu għammen, all right? Il-ġisem ta' Kristu.
L-istess nhar it-tnejn ġej hija ġurnata għażiża tal-Istatuar hija proprju l-festa tal-Madonna ta' Pino. Il-programm minħabba dawn iċ-ċirkostanzi ma ħriġniex imma id-dawni sa għada jew bqiegħa is-snin kollha definiti. Il-quddies se jkun aktar stess matul din il-ġurnata dejjem il-kwadru tal-Madonna ta' Pino irrestawrat u mnaddaf ħanħallu anke qrib tagħkom mhux se jitpoġġa mill-ewwel fil-kappella biex anke intom tkunu tistgħu taraw iż-żbuħija tal-ġbija tal-Madonna ta' Pino u ħanħalluh għal diversi ġimgħat. Din nagħmlu appell ukoll għal donazzjonijiet tagħkom għal dan ir-restawr. Kull min joffri donazzjoni nitolbuh fuq l-envelope jikteb l-isem kif ukoll l-indirizz. Dan għaliex il-persuni kollha li qegħdin joffru d-donazzjonijiet tagħhom qegħdin jitniżlu f'reġistru speċjali biex jibqa' hemmhekk biex imbagħad kull nhar ta' Sibt ikun hemm it-talb tal-quddiesa għal benefatturi biex hekk titniżlu mal-lista ta' tant u tant benefatturi ta' dan is-santwarju. Matul il-ġimgħa il-Knisja tiftaħ b'dan il-mod. Fit-8 ta' filgħodu sal-11:nofs ta' filgħodu u jkun hawn quddiesa fit-8:nofs. Imbagħad terġa' tiftaħ mill-4 sas-7 ta' filgħaxija b'quddiesa oħra fis-6:nofs li tkun imxandra fuq Radju Marija. Filgħodu il-quddiesa ta' kuljum dik ta' 8:nofs sejra tibqa' wkoll imxandra l-benefiċċju tal-morda jew ta' min ma jistax jiġi fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex u kif ukoll tas-Santwarju ta' Pino. Il-ħdud il-ħinijiet tas-Santwarju huma dawn. Niftaħ fis-6 ta' filgħodu sa nofsinhar u mill-4 sas-7 ta' filgħaxija. Grazzi. Iskiet illum mod speċjali roddu ħaj lill-Alla ta' li grazzja nerġgħu ninaqdu flimkien nitolbuh jenna ħalli nibqgħu sħaħ marbutin miegħu fl-Ewkaristija. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu għamel mulej li aħna nduqu minn issa l-ewwa li għad inġarbu bid-dera tiegħek fis-sema li hawnhekk intatina ħjil tagħha fit-qarbin bil-ġisem u d-dem mażis tiegħek li tgħix bis-salt għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Eben u l-Ispiritu Santu. Morru l-koll fil-paċi ta' Kristu.